Illum se nagħtu ħarsa lejn il-kodba ta' kirurġija ta' Michelangelo Grima. Se nibqgħu fi żmien l-Ordni tal-Kavallieri u se nitkellmu fuq wieħed mill-aktar kirurgi importanti li kellha Malta, Michelangelo Grima. Min barra Grima insibu bosta tobba u kirurgi Maltin u barranin li kienu attivi fis-seklu 18, fosthom Giuseppe De Marco, Giorgio Locano, Fortunato Cren u l-farmaċista Lorenzo Farignani. F'dawn iż-żminijiet naraw li dawn it-tobba u kirurgi kienu jmorru jew jiġu mibgħuta jistudjaw barra minn Malta. Grima studja l-Italja, f'Pisa u f'Firenze. Kien hemm oħrajn li studjaw fil-belt Franċiża ta' Montpellier li kienet magħrufa għall-istudju tal-mediċina u l-kirurġija. Michelangelo Grima twilet għal-ħabta tas-sena 1731 u beda l-istudji kirurġiċi tiegħu meta kellu xi 12 sena fl-infermerija tal-Ordni fil-Belt Valletta. Fl-1754 ġab id-dottorat fil-filosofija u l-mediċina mill-Università ta' Pisa, imma baqa' jaħdem Firenze fl-Isptar ta' Santa Maria Nuova. Grima rritorna lejn Malta fl-1763 u kien maħtur bħala kap tal-kirurġija fl-infermerija tal-Ordni ta' San Ġwan. Saru kollettur fl-anatomija u l-kirurġija. Michelangelo Grima kien fil-opinjoni tiegħi kien wieħed minn l-iżjed tobba intelligenti u li taw kontribut lix-xjenza mhux biss ix-xogħol bħala xogħol f'Malta imma anke ix-xjenza in ġenerali tal-mediċina fis-seklu 18, fl-aħħar tas-seklu 18. Fil-1567 ġieli reġistrat bħala speċjalista kirurgu speċjalista mill-Akkademja ta' Firenze. U meta spiċċa training tiegħu hemmhekk, jiġifieri dak kirurgu speċjalizzat, saqsa permess biex imur jespandi l-esperjenza tiegħu ġo Franza u hemmhekk fil-Franza daħal fl-armata Franċiża li kienet dak iż-żmien għaddejja fi gwerra, kien hemm il-Seven Years' War, il-gwerra ta' 7 snin. Illi allura serva f'dik il-gwerra bħala kirurgu fil-gwerra. U sintendi li tagħtu esperjenza vasta. Għax fil-gwerra wieħed jara injuries, traumatic injuries, illi ma tarax, mhux neċessarjament se tara fil-ħajja ta' kuljum. U mhux se tara daqshekk ta' spiss fil-ħajja ta' kuljum. Ħafna drabi dak iż-żmien l-importanti kienet mhux biss il-kompetenza tiegħek f'operazzjoni, imma kemm jirnexxielek tagħmilha malajr, l-operazzjoni ma ninsewx qed nitkellmu fi żmien fejn ma kellekx il-mezzi tal-lum, ma kellekx il-loppju pereżempju. Jiġifieri kienet ħaġa importanti li operazzjoni ssir tajba u ssir malajr. Attenzjoni wkoll għal dak li jiġri wara l-istess ma kellekx it-tarif li għandek illum dwar xikkaġuna infezzjonijiet, eċċetera. Imma nies kompetenti bħal Grima wkoll kienu jagħtu każ dan l-aspett ukoll. Grima kellu fama internazzjonali u diversi studenti barranin kienu ġew Malta biex jistudjaw taħtu. Michelangelo Grima apparti milli kien kompetenti ħafna f'xogħlu, huwa wkoll awtur ta' numru ta' pubblikazzjonijiet illi appuntu huma studji ta' kirurġija, ġifieri għandek studji dettaljati ħafna illi għal żmienhom kienu tajbin ħafna, għal żmienhom kienu rispettati ħafna. Għandek anka ktib minnhom jitratta dwar autopsi wkoll illi kien għamel u r-riċerka li ħarġet minnhom. Jiġifieri Michelangelo Grima ma kienx biss kirurgu li jipprattika, imma kien ukoll bniedem illi studja sew daħal fil-fond tal-disċiplina tiegħu u ħallilna numru ta' kodba illi għal żmienhom ċertament kienu importanti fil-qasam tagħhom. Grima miet fil-25 ta' Awwissu tal-1798. Fatt kurjuż u li Grima kien magħruf li kien kapaċi jneħħi l-ġebel mill-bużieqa tal-pipi f'żewġ minuti u nofs. Interessanti fuq dat-tip ta' surgery li Michelangelo Grima attwalment għandu numru ta' papers fejn jiddiskuti metodi differenti ta' kif tneħħi l-ġebla ta' kirurġija. Ġifieri għandek kirurġiji differenti biex tagħmel l-istess ħaġa. U dak hemm żewġ tipi ta' operazzjoni li wieħed jista' jagħmel biex tneħħi l-ġebla mill-bużieqa tal-pipi u attwalment Michelangelo Grima qed jikteb f'daw il-papers jikteb jikkompara metodu ma' ieħor u li
metodu u kien pjuttost jippreferi. Għax ovvjament kien metodu li kien fastu forsi jinqas trometiku fi aħjar il-pazjent. Grima pubblika diversi xogħlijiet importanti. L-ewwel wieħed ippubblikah meta kien għadu jgħix l-Italja. F'dan iż-żmien l-istudji tiegħu wasluh biex jesperimenta fuq klieb ħajjin. Ir-riżultati ta' dawn l-istudji ippubblikhom fil-ktieb Del nuovo e sicuro metodo di cucire gli intestini. Attualment huwa riċerka li kien għamel Michelangelo Grima. U dik kienet riċerka fuq klieb. Allura kien waħda mill-problemi li kien hemm fil-treatment, li wieħed jitratta daw il-pazjenti li jkunu li kellhom abdominal injuries, ġifieri injuries ta' żaq fiż-żaq, fir-reġjun ta' żaq, kienet li ma tant stajt tagħmel wisq għax l-imsaren mimlijin bil-materjal li jkun ġo fihom u se joħroġ u jinfetta. Allora l-pazjenti kienu jmorru ħażin. U biex tissuturhom ma kienx easy, wieħed irid japprezza li ma kellikx l-oppju dak iż-żmien. Sa biex jipprova jissupera daw l-abdominal injuries, beda jesperimenta biex jara kif jista' jissutura l-intestini u beda jesperimenta fil-klieb. Ġifieri dal-klieb huwa riflessjoni ta' kemm kien xjentifiku il-moħħ ta' Michelangelo Grima. Michelangelo Grima ma kienx sempliċement tajjeb bħala clinician, imma ipprova jmur oltre milli tallem u mill-esperjenza li kellu billi anka jesperimenta fuq il-klieb. U dal-ktieb kien hemm min kritikah il-ktieb, ġifieri hemm kotba oħra jew papers oħra li attwalment joħorġu jikkritikaw il-paper. Il-xogħol ta' Michelangelo Grima, il-xogħol ta' riċerka. Però da bażikament naħseb importanti jirrifletti l-mentalità ta' Michelangelo Grima li jmur oltre milli jaf. L-aspett xjentifiku tiegħu li jipprova jesperimenta biex imur oltre il-knowledge mediku ta' dak iż-żmien prova jmexxih il-qudiem. Professjonali m'hemmx f'dal-ktieb m'hemmx u ma naħsibx li ġa kien ethical committees biex bħalma llum biex tagħmel riċerka anke fuq l-annimali, iżjed u iżjed fuq il-bniedem, imma anke fuq l-annimali titgħaddi dik il-riċerka tgħaddiha minn board etiku. Inkella ma tistax tagħmel għax anke l-annimali għandhom id-drittijiet tagħhom. Dak iż-żmien ma tantx kien hemm dak il-livell ta' etika fejn tidħol esperimentazzjoni fuq l-annimali. L-etika li kien hemm kienet pjuttost ir-relazzjoni ta' bejn il-tabib u l-pazjent fejn jidħlu human subjects. Min Firenze, Grima kien mar Pariġi u għal sentejn għen li truppi Franċiżi waqt il-gwerra. Ix-xogħol kirurġiku fuq soldati mweġġa ġie ppubblikat fil-ktieb Della Medicina Traumatica. Dal-ktieb għadu available, ġifieri wieħed jista' jsibu l-librerija ġo kollezzjonijiet privati u meta wieħed iduru issib li jittratta ma' kull tip ta' injury, injuries tal-ras pereżempju, penetrating injuries fiż-żaq u affarijiet hekk, bullets, kif tneħħi muskets, dak iż-żmien kellhom il-musket shot, kif tneħħi musket shots, dak ktieb jitratta kollox. U jidħol b'dettalji, dettalji li avolja ma kienx knowledge partikolari xjentifiku ta' dak iż-żmien, però pereżempju jsemmi it-tetanu. Li nafu wieħed jista' jġib meta tinġerja wieħed iweġġa' lilu nnifsu u jiġi infettat bil-mikrobu tat-tetanu. Imma da jagħmel osservazzjoni li dak di komplikazzjoni li tista' teżisti li tista' tiġri. Jitkellem ukoll l-effett tas-sifilide, il-venereal disease, fuq il-healing ta' ċertu injuries. Ġifieri jidħol b'dettalji pjuttost li wieħed ma jistennix. Jitkellem ukoll anke il-kura tal-dan, kif għandek tikkura ħalli tnaqqas ir-riskju ta' infezzjoni. Dak iż-żmien kienu jemmnu pjuttost li jekk tara l-materja, għax iżjed hemm ċans li l-infezzjoni se tfieq. Għax kienet tip ta' infezzjoni li allura pjuttost tibqa' lokalizzata. L-ġisem qed jiġġieled kontrija jifforma l-materja, allura
iżżomm lokalizzata. Jekk ikollok infjammazzjoni li qiegħda tinxteret, u dak jirrifletti tip ta' mikrobu, hemmhekk allura ċ-chances huma li l-pazjent se jmut. Daw huma osservazzjonijiet li wieħed isib anke f'dawn il-ktieb li mhumiex ibbażat fuq xjenza, li aħna llum l-istess argumenti nibbażawhom fuq ix-xjenza. Imma mhijiex ibbażata biss fuq ix-xjenza, imma bażi ta' osservazzjoni u sintendi esperjenza. Fl-1781 biex jgħin l-istudenti u jsaħħaħ it-tagħlim f'dan il-qasam, Grima ppubblika xogħol bit-Taljan jismu Istituzzjoni di Anatomija. Michelange Grima għamel is-sentej tiegħu mal-Armata Franċiża u spiċċat il-gwerra attwalment ta' 7 Years' War, ġi recalled Malta. Ġifieri qalulu isma' ejja Malta għatuħu l-post ta' leading surgeon u ġi appuntat bħala chief surgeon sa' Gran Fermerija, bħala lettore ta' skola tal-anatomija u l-kirurġija, ġifieri kien il-lecturer, prime lecturer, ma kienx daqshekk studenti, kien il-lecturer fl-anatomija u l-kirurġija, u mbagħad eventwalment meta ġiet stabilita l-Università minn Pinto, meta Pinto il-Ġiżwiti tkeċċew minn Malta u Pinto ħall-benni tagħhom u ġab permess mill-Papa biex jistabilixxi l-Università ta' Malta, meta nħolqot il-Fakultà tal-Mediċina, bażikament, Michelange Grima kien wieħed mill-board members tal-fakultà, l-faculty board fil-termini tal-lum, u kien id-din, ġifieri kien bażikament il-prinċipju ta' dal-board li kien jiservi bħala id-din tal-fakultà. U sintendi kien jallem l-anatomija u l-kirurġija lill-istudenti tal-mediċina, u kif kienet prattika dak iż-żmien, it-teaching kien ikun pjuttost li wieħed jiddetta ma tantx kellha kodba available fl-idejn daqstant tara it-tutor kien jiddetta il-lectures tiegħu. Dak kien ikun bil-qiegħda fuq il-ġismu fuq il-mejda u jiddetta mill-noti tiegħu. Infatti għall-bidu tas-seklu 17 meta xi ħadd kien japplika ftit wara Michelange Grima qed ngħidu, meta ċaħat kien japplika għal professorat ta' xi suġġett fil-università rrid jippreżenta n-noti tiegħu. Meta jagħmel l-applikazzjoni ħalli jgħidu spada tajjeb. Allora Michelange Grima kellu n-noti tiegħu. U dan noti attwalment ġew ippubblikati bħala da il-ktieb. Dan huwa attwalment l-ewwel volum. Dan huwa volum wieħed biss. Tieni volum qatt ma ġie ppubblikat, però aħna fortunati li għandna il-manuskritt, kopja tal-manuskritt tiegħu, dal-biblioteka wkoll. Ġifieri hemm il-manuskritt tat-tieni volum tal-ktieb fuq l-anatomija. Hemm xogħol ieħor, due relazzjoni medico-anatomike li jiddiskuti żewġ awtopsi fuq nisa. Dawn huma bażikament diskussjonijiet fuq każijiet li kien raw, li ovvjament kien għamel l-operazzjoni fuqhom. Ġifieri again, naħseb importanti mhux għal każijiet themselves fihom infushom, imma pjuttost għax juri kif moħħ Michelange Grima kien jaħdem. Kull każ li kien jiffaċċja li għalih ħalleqas ma kienx neċessarjament run of the mill, ta' kuljum, kien jaħseb fuqu u jikkontempla fuqu u f'ċerta każijiet anka kitibhom. U għandna każijiet li huma pubblikati u hemm każijiet ukoll li huma manuskritti. Grima ppubblika xogħlijiet oħra bit-Taljan u l-Franċiż. Fl-1783 il-Gran Mastru de Rohan ħattru f'kummissjoni medika biex jistudja l-metodu tal-animal magnetism bħala kura. Interessanti di, għaliex dik kienet daħlet il-animal magnetism, il-kunċett kien, u dak kienet l-idea kienet mhux għax l-uża ta' annimali, ma pjuttost jisu li wieħed juża forma ta' ipnożi. U kien hemm wieħed Franċiż li kienet jippromovi di, u sintendi bħalma aħna kellna links ħafna mal-Ewropa, speċjalment ma' Franza, mill-kavallieri,
U allura bdiet tintuża Malta wkoll. Dik kienet kwienet, ġifieri għamet il-kwestjoni ma di vera taħdem jew mhux vera taħdem. U għalhekk inħolqod il-Kummissjoni. Michelangelo Grima kien wieħed min-nies fuq il-Kummissjoni, kien hemm nies oħra illi kienu fuq il-Kummissjoni, ġifieri mhux Michelangelo Grima biss. Interessanti li daw studjaw da kollu il-każijiet, raw x'każijiet hemm u x'memx, li kienu ġew trattati, u ftit minn nies li ġew li marru għal-kura kienu nies pjuttost tista' tgħid prominenti fis-soċjetà Maltija, però mbagħad eventwalment jikkonkludu li jisma' m'hemmx evidenza biżżejjed. Ġifieri da bażikament kellhom tip ta' dana u ta' kura li kienet suppost taħdem imma fil-verità ma kienx taħdem. Daw il-każijiet attwalment ġew pubblikati later on, ġifieri hemm pubblikazzjoni fej għandek daw il-każijiet mhux minn Michelangelo Grima, però daw il-każijiet kollha huma pubblikati f'ġurnal barrani. L-Ordni ta' San Ġwan tmur lura għas-seklu 11 f'Ġerusalemm. Hemmhekk waqfu sptar biex iduru bil-Pellegrini mweġġa u morda. Meta ġew Malta fl-1530, wieħed mill-ewwel binjiet li waqfu kien propju is-Sakra Infermerija. Min jafx jirrakkontaw il-ħitan ta' din il-binja li kieku setgħu jitkellmu? Kemm raw ferħ u dbatija? U eluf ta' nies minn kull ġens, deħlin u ħerġin? Is-Sagra Infermerija kienet waħda mid-dmirijiet prinċipali tal-Ordni ta' San Ġwan. Nżommu f'moħħna li l-Ordni ta' San Ġwan oriġinalment waqfat bħala ordni reliġjuż ospidalier. Biżmien saret ordni reliġjuż militari u anka biżmien saret marittima, però baqgħet dejjem ospitaliera, allura kull fejn marru l-kavallieri dejjem l-iktar bin importanti għalihom kien ikun l-infermerija. Meta ġew Malta fil-fatt fil-Birgu fetħu l-Sagra Infermerija, mbagħad meta ovvjament marru fil-belt l-ewwel binja li bnew, waħda mill-binjiet bidunet li bnew fil-belt, kienet is-Sagra Infermerija. U fija l-infermerija kellek il-post fej awtomatikament jiġu ikkurati il-morda, kellek post fej kienu jiġu kurati dawk li jkunu feruti fil-gwerer, però kellek ukoll anka post fej jistudjaw u jsiru ħafna talim mediku, għax barra li kienet infermerija kien sptar kienu jgħalmu fiha wkoll. F'dan iż-żmien Malta kienet magħrufa internazzjonalment għal ħiliet tal-kirurġija. Bħala trattament ġo l-Sagra Infermerija kien meqjus bħala wieħed mill-iktar sptarijiet fl-Ewropa kollha li kien avvanzat. Fil-fatt kien sptar magħruf ħafna anke l-kobor tiegħu meta nbena s-Sagra Infermerija kien wieħed mill-ikbar sptarijiet li kien hawn fl-Ewropa dak iż-żmien u anke l-kura li kienet tingħata fih kienet avvanzata ħafna. Kif għadlek l-Ordni ta' San Ġwan kien ilha tipprattika il-mistier ta' infermerija bħala u tospidaliera sa minn mindu twaqfet, jiġifieri qed nitkellmu kważi 300 sena qabel ġewwa Malta. Allura kellek snin twal ta' riċerka u ħidma kif għandhom jitrattaw il-mart. Issa fis-Sagra Infermerija kien jiġi trattat kull tip ta' mart li kellhom forom ta' fejqan dak iż-żmien jew seta' jiġi kkurat għax kien hemm mart li sfortunatament kien għadhom ma skoprewx il-fejqan tiegħu allura ma kienx jiġi trattat. Imma mbagħad kellek ukoll il-post fejn kif għadna kienu jiġu imdewwija il-feruti tal-gwerra. Nafu li l-Ordni ta' San Ġwan kienet militari, kienet marittima, allura kull sajf il-flotta tal-ordni kienet toħroġ għal xi priża, ġifieri kien ikollha taqbit mal-Imperu Ottoman u ovvjament l-aħħar jkun hemm it-taqbit se jiġu lura l-feruti u kienu jiġu trattati f'dan l-isptar. Tajjeb ngħidu li l-kura fl-isptar fis-Sagra Infermerija kien jingħata b'xejn lil kulħadd. Nobli u mhumiex, kavallieri u mhumiex, anke jekk bniedem ikun Musulman jew Ottoman u qabad u jkollu bżonn jiġi kkurat, kien jiġi kkurat fiha wkoll. Pratikament kienet avvanzata ħafna mqabbla ma' sptarijiet oħrajn fl-Ewropa, tantu hekk li anke il-pożati kollha li kienu jintużaw fis-Sagra Infermerija kollox kien tal-fidda għax kienu jemnu imħabba l-iġene, il-fidda ma kienitx iżomm iġene, allura kienet xi ħaġa li setgħu jużawha biex ma jżommux mikrobi.
u li ġene tagħha kienet xi ħaġa importanti ħafna. Irridu nsemmu wkoll il-ġarar li kienu jġorru fihom il-lingwenti u l-mediċini, il-famużi ġarar tal-majolika li ħafna minnhom kienu jinġiebu minn Kaltaġirone fi Sqallija. Fl-1676 il-Grammastru Nicolas Cottoner waqqaf l-Iskola tal-Anatomija u l-Kirurġija. Meta fi żmien il-Grammastru Cottoner twaqfet l-Iskola tal-Kirurġija u l-Anatomija kienet avvanz ieħor importanti fuq l-isptar. Fil-fatt dan l-istudju li sar seta' itihom iktar fakultà ifejqu iktar mart u jindirizzaw iktar problemi fiżiċi li kellu l-pazjent. Kienet xi ħaġa oħra avvanzata il-qudiem iktar minn sptarijiet oħra fl-Ewropa. Allura li jkollok sptar ta' dak id-daqs bi-skola li kienet qiegħda tgħallem in-nies u tħarreġ in-nies biex jistgħu jindirizzaw il-mart u l-feriti li kienu jidħlu f'dan l-isptar kienet xi ħaġa avvanzata ħafna. Allura nistgħu ngħidu li l-isptar kompla għamel passi l-qudiem ħafna. Michelange Grima kien strumentali fil-mestier tiegħu. Mhux biss kien eċċellenti f'xogħlu, imma ppubblika diversi kotba b'dak li kien qed jistudja u jaħdem fuqu. Dan serva bħala pedament għal professjonisti f'dan il-qasam li ġew warajh. F'dik li kienet l-Infermerija tal-Ordni u li llum idar il-Mediterran għall-konferenzi fejn Grima ħadem bla qiegħda, insibu sala imsemmija għalih. Fil-programm li jmiss se nagħtu ħarsa lejn ix-xogħlijiet ewlenin ta' Michel Anton Vassalli. Għal darb'oħra.